xi qabelkom ħalli Dan huwa shooter u selmu lilkom speċjalment lil dawk li huma imdendlin bħajta. Ma tibda mod kif tibda l-programm ja ħasra. Ara, jekk taraw xi ħaġa pożittiva mhux nies imdendli fuq l-ħajta, ibadunna fuq shooter dan u sandu. Mhux hekk irid tinfitter, mhux hekk. Mela, jiena ngħid, qed nirreferi għal Nikolanda. Nikolanda minnu? Mela dan il-adrenaline junkie qasam il-Grand Canyon fuq ħabel. Għalhekk kien imdendel fuq ħajta. Ej, għas-safety. Xej, għalla Pipil Mouse. Xej, għalla Pipu, vera. Issa kju kellek tamila Malta, ma din kju kelli jenna minn fejn itlaqtejt, rrid ximkien u jekk tagħmel ħsieb norganizzaħilek f'jumej jena ta' ġitox tinkwieta. Fil-każ nagħmlu eżempju mit-torri tal-Fort ma nsemmu xej, imbidlu s-suġġett u nagħmlu feature, imla. Biex se nimla l-aħħar 4 L-aħħar 4 taf x'kenna. Għax issa qed nippruvaw biex ma naħlux għax il-ħerma tajba l-ħadd. Tajjeb, konna ffilmjajna xi 4 xhur ilu naħseb din l-opra tal-ġimgħa. U ħana raħwa. ħana nfaw. Marija Ħallas. Hello! Jina Marija Ħallas u l-lum għandi li ċkejkna ġej! Ma ti taf kemmi brava fi sfin! X'tisfen inti? Latin u Ballroom. U inti tmur tajab ħafna ġveru kif mort issa lately? Under 7, Ballroom ġejt first, Latin ġejt second. Wow, worldwide u ġveru! U inti kemm għandek żmien? 7. 7 ma għaskon taf xlaqatni ta' 7 jina, issa ħna ġejna biex nintuk dan l-award u ħankantaw fl-imkien inti bar tisfen taf tkanta. Di tifla x'ija fejn jidħol sfin, tgħid kemm it-tija bik ferħanin, għaliex qed tirbaħ u ġġib l-unuri, waltz ċaċċa u tango kollna kuluri, anke fi Blackpool ġenninti sala fil-waltz ġejt l-ewwel bewsa faqala. Wow, sweetin għalik! U proset and keep it up, okay? 5. U ħara naqra għax memorju. Inselmu daw kien niskwalla li taw semmu f'dan il-program. Matthew Raggio, Matthew Balzan, Ġajis, Katriona, Marija. Ryan, Ġejos, il-ħordi tara. U grazzi l-kru kollu taw, wara l-kollu taw. Kru. Il-kru, Il-Kristjan wieħed mill-cinematografi. Neville ukoll. Neville li ħadha ħafna. Il-Joshua li kien ta' semmu ukoll fil-programm. Kull min kellu x'jaqsam b'xi mod. Issa. Kien programm famuż imma. Da shooter. Għammu niċċekkjalek, ħamillek survey. Marmara? Bonġu, se jispiċċanna l-programm shooter. Le, nħobb nara. Nħobb pjaċir bih, tajjeb li jkompli. Le, mhux se jkompli, ma għalli biex ngħidu l-ombaj. Thank you tal-li rajtu. Ħaj jispiċċa, sa żgur mhux se tara. Kont tara int. Mhux dejjem ta' meta ninsertaħ. Tittejdilna xi ħaġa bħala bajjek. Bye. Kont tara? Le, dik le, ora, ta' Tonino, ħaj spiċċanna l-programm, u nċ jismek? Tajja naraw, għax dal-axħar program tagħna. Program kien tal-ġen ta' Shooter għajdrom, shooter kien tal-ġen. Shooter kien tal-ġen għali. Ora, anki t-sajdilom. Shooter kien tal-ġen. Thank you, għanna Thank you. Ejja, issa tajdilna u koll. Shooter kien tal-ġen. Kelmu Pepe. Kelmu. Ġiri rajtu shooter. Ejwa. Ejja, thank you. Tista' tgħidilhom bye, thank you. Ciao. Thank you, mhux skola issa. Ciao. Ġieli rajtu ilma. Thank you. Joġbok? Ħafna joġbobni. Da tal-aħħar darba. Ma tistax tibkina biex tidher isek id-dispjaċutu. Mhux ma tmissekx daqshekk qalbek. U forsi aħna ta' shooter maħniex kbar bħal Freddy Portelli, imma kif rajtu
naqat ix-ħin l-emmulaw, kulħadd huwa dispjaċut li Shooter ħaj jispiċċa. Qed naħseb li jekk niġi biex naqsam il-ħabel bħal dak hawn Nikwalena jew x'inhu. Wallena. Huwa dak. Naħseb m'għandek qatt ħares l-isfel jiena. X'taħseb? Bħal meta tagħmel pipi. Som, Meta tagħmel pipi. meta tagħmel pipi titħares tisfel għax tagħmel stra. Ekk, Għala. bżaqqa ħanara, mhux xorta, allura ma diġà ħares. Inkantawla? Xiex. Dudella ciao, della ciao. Zaqqi, mhux id-dudella, ciao. Ciao, ciao.